L-ewwel attività politika tal-Festi tal-Indipendenza rat li l-kap tal-Partit Nazzjonalista jirrepeti l-istess argumenti tal-aħħar xhur. Simon Busuttil akkuża lill gvern li mhux onest filwaqt li reġa' attakka l-pjan li wassal għar-roħs fit-tariffi tal-enerġija. Tant li dwar l-impjant tal-gass f'Dellimara li se joffri wkoll enerġija iktar nadifa, Simon Busuttil irrepeta din id-dikjarazzjoni. Li jiftiem illi jibni power station anki jekk illum huwa ċar illi hija power station li m'għandniex bżonn. L-investiment privat fl-impjant tal-gass f'Dellimara ma kienx l-uniku wieħed fil-mira ta' Simon Busuttil. Reġa' attakka wkoll l-investiment ta' 110 miljun euro li se jara l-ftuħ ta' Università Amerikana f'Malta. Però fil-waqt li Busuttil kienet jattakka l-investiment, Ivan Bartolo, chairperson tal-Fora tal-PN dwar l-ekonomija u x-xogħol, qal li ma ġie ebda investiment. Il-fatt li fl-aħħar sentejn u nofs ma ġiex investiment barrani? X'ħajġri minn dal-pajjiż? Dikjarazzjonijiet ta' Bartolo li jagħti pariri lil Busuttil dwar l-ekonomija jistonaw ukoll ma' dawk li jagħmlu aġenziji ta' kreditu internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea. Dawn innotaw kif it-tkabbir ekonomiku ta' Malta jisboq dak ta' pajjiżi oħra Ewropew u kull tbassir li kien hemm, b'differenza Bartolo jaħseb li deħlin fil-ħajt. Jiena naħseb li Simon qabel l-elezzjoni tiftakru meta kien jitkellem deħlin dritt ġol ħajt. Jiena naħseb li kellu raġun li ma kienx jaf u naħseb ħadd ma jaf meta. Fil-laqa politika Simon Busuttil qal li jekk ikun fil-gvern jippubblika l-kuntratti pubbliċi. Xi ħaġa li waslet biex iNewsMalta.com prova jistaqsi lil Simon Busuttil jekk hux lest jibda billi jippubblika l-kontijiet tal-Partit Nazzjonalista. Għal dan ma kien hemm ebda tweġiba. Dan anke jekk Busuttil kien għadu kif indirizza laqa bit-tema tal-onestà li fiha ddikjara wkoll hekk. Kont nistħi xi darba jien ma kelli narmi għal mistija.